Qegħdin fil-Knisja tal-Ġeżwiti, il-Belt. Hawnhekk kienet bdiet storja ta' tradiment bejn mara Maltija u kavallier. Il-mara kienet miżżewġa. U ltaqgħu fejn il-fonti tal-Ilmanbierek. Xsija sewda kienet dina meta morna l-Ġeżwita. Morna nieħdu l-Ilmanbierek, kavallier emiża fida. Din l-istorja tmur lura s-seklu 17. Nafu għaliex jissemma l-Awditur Balzan. Qabada l-mara tiegħu taqlibielu u qatilha b'7 daqqiet ta' stallett. Il-ġrajja daħlet fil-memorja kollettiva tal-Maltin. Sat-tieni gwerra kważi tfal kollha kienu jgħiduha. Ommi, meta mutlek jiena għaddini minn triq bla nies. La rridek niepen id-doqli wanqas tqaddis li quddies. Ommi, meta mutlek jiena għaddini minn triq mistura. Ħalli ġara tgħid l-oħra dina bint il-Balzan maqtula. Ommi, meta mutlek jiena għaddini minn fuq is-sur. Ħalli ġara tgħid l-oħra dina bint il-Lawdatur. Ommi, meta mutlek jiena inti tfinni taħt il-għadba. Ħalli ma kull ħarġa u daħla tiftakar fija u f'min ħabba. Ommi, meta mutlek jiena fit-tebut ta' milli tieqa. Ħalli meta jerġa' jiżżewweġ nisimgħu jiena jitnieda. Il-ballata tal-Awditur ġabarha Giuseppe Casapolicino fl-40ijiet tas-seklu 20 minn fom waħda xieħa ta' 60 sena minn Birkirkara. Jisimha il-ballata tal-Awditur għaliex titkellem fuq it-tifla ta' l-Awditur Uditore dak ir-raġel li fi żmien il-Gran Mastru kien jisma' it-talbiet, il-petizzjonijiet tal-Maltin. Ma nistgħux inkomplu żjed. It-tweġiba għal dak li staqsejt bqajt ma tajtilek qatt. It-tweġiba għal dak li staqsejt baqgħet moħħi meta l-ħadd. Għax issa x-xemx qiegħda tfittx minn wara l-blat. Li binġejna fuq ir-ramela l-istorja tagħna bejnija taħt it-trab u għal xejn infittxuha l-istorja tagħna. Issa sottet bismih u għal xejn dak li staqsejt ma nista' ninsija b'xejn. It-tweġiba dak li staqsejt għadu ilek dawn l-għajnejn. Għax issa x-xemx qiegħda tfittx minn wara l-blat. Li binġejna fuq ir-ramela l-istorja tagħna bejnija taħt it-trab u għal xejn infittxuha l-istorja tagħna. Issa sottet bismih u għal xejn niftuha. School
forsi tweġiba għal dan.